Inselmulkom u nilqawkom għal episodju ieħor Witch in Witch fejn kull ġimgħa jiena niltaqa' ma' awturi u naqra wkoll silta mill-xogħlijiet tagħhom. Illum se niltaqa' mal-Professur Joe Friġġieri u se naqralkom silta minn waħda minn novelli miġbura f'nies magħhom jgħidu li ġie ppubblikat is-sena li għaddiet. Tajjeb li ngħidu li waħda minn novelli f'dan il-ktieb li ġib l-isem ta' Dritt għal punt saret film għaliex kienet ir-rebbieħa tal-konkors ta' films osra organizzata mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb din is-sena. Però se naqralkom silta minn Il-lejl tal-ħġejjeġ. Ħabsijiet oħra kellhom il-kamra tat-torturi imwaħla magħhom. Il-post fejn il-priġunieri kienu jintrabtu minn idejhom u jiddendlu mas-saqaf. Jew jistirawhom fuq sodda tal-imsiemer. Jew jaħarqulhom kuxtejhom u ġembejhom bil-ħadit jikwi. Jew isawtuhom bil-virek tal-qasab. Jew jalquhom ġo kaldarun tal-landa u jixwhom ħajjin. Jew jisolħuhom. Jew jaqilgħulhom difrehom kif għadhom jagħmlu sal-lum id-dittaturi f'ħafna pajjiżi. Imma fil-ħabs ta' Bumezzan ma kienx hemm post tat-tortura. Kien hemm biss ħofor fondi mħaffrin fil-blat, qishom bjar dojoq il-wisa ta' bniedem u l-priġunieri kienu jitniżlu fihom bħabel. Imbagħad, kif saqajhom imissu l-qiegħ, kienu jinħallu huma stess u l-assis li jniżżilhom kien jiġbed il-ħabel u lilhom ħallihom hemm fid-dlam ċappa bla tama li qatt jinħelsu. Kuljum l-assis kienu għadbilhom ħobża u jniżlilhom satal bl-ilma. U meta jara li xorbu biżejjed, kien itella s-satal u jmur idur il-ħofor l-oħra. Xi wħud mill-priġunieri kienu jmutu malajr, fgati fil-ħmiġ tagħhom stess, jew mirżuħin bil-bart u mikulin minn nemus. Oħrajn kienu jdumu iżjed ikarkru u d-batija tagħhom kienet tiżdied ma' kull ġurnata oħra li jdumu ħajjin. L-assis minn fuq ma kien jara xejn, għax il-ħofra kienet dejqa u fonda ħafna. Kien jinduna li waslu fl-aħħar meta s-satal jibqa' mimli bl-ilma u jkun jaf li mietu mill-intina li titla' mill-ħofra. Meta jmut xi priġunier, l-assis kien jitfa' xkora trab fil-ħofra u jniżżel ieħor fuqu. Darba fis-sena, fidħul ix-xitwa, fl-ewwel lejl ta' qamar kwinta, l-assis kien idur dawra mal-ħofor, ifittex dawk li jkunu waslu biex jintlew, jimlihom sa fuq bil-ħatab niexef u jtihom in-nar. In-nies tal-irħula qrib kienu jitilgħu fuq il-bjut u t-turretti ta' djarhom, jaraw l-ilsna tan-nar li bilbu lejn is-sema, imwerwrin xi darba qatt mislilhom. Dan il-lejl kien jissejjaħ il-lejl tal-ħġejjeġ jew il-lejl tal-ispirti, għax kien il-lejl li fih l-erwieħ tal-priġunieri kienu joħorġu mill-ħofor u jtiru fl-arja ma' tleblib tal-fjamem. Minn fuq il-bjut u t-turretti, ix-xjuħ kienu jisimgħu l-ilħna tal-ispirti jnewħu jokorbu, qishom qed jitkawġu bl-uġieħ. Kienu erwieħ mitlufa, ma jafux fejn sejrin, ikkundannati li jġerrew bla mistrieħ fl-erin ta' dik il-biċċa art xarija maħruġa f'nofs il-baħar. Fil-lejl tal-ispirti, is-sajjida kienu joqogħdu b'7 biex ma jersqux wisq lejn l-art. Dawk li kontra qalbhom kellhom jidħlu għal ken minħabba l-mewġ, kienu jisimgħu il-krip u t-twerżiq mill-qrib u kien hemm minnhom minn ra l-erin jixelu bħal fleħħa ta' berqa meta tidħol xi ruħ ġo fihom. Mhux l-ewwel darba li xi sajjida qabżu l-baħar meta raw xi ruħ ries għalihom. U dik kienet silta minn Il-lejl tal-ħġejjeġ. Issa nistieden il-Professur Joe Friġġieri biex jingħaqad miegħi. Grazzi tal-li lqajt l-istedina tagħna l-ewwel nett. Kollox sew? Tajjeb, mela. It-titlu tal-ġabra nismagħhom jgħidu iġġalek taħseb fi xnijat għajdut. F'xi wħud minn novelli il-fil ta' rakont donnu jinqata' u qisu il-qarrej jsir konxju mill-fatt li qed jaqra storja. X'kien li ħsieb wara dan u inti forsi xtaqt li bħala l-kittieb tagħmel espliċitu r-rwol attiv tal-qarrej fin-nisġa tar-rakkont? Iva, Antonella, jiena f'dawn l-istejjer nuża strateġiji narrattivi differenti. Jiġifieri daqqa nagħmilha tan-narratur omniscienti, naf kollox fuq il-karattri, fuq x'se jiġri, fuq x'se jagħmlu, fuq x'qed jaħsbu. Imma mbagħad hemm novelli oħra fejn inħalli lill-protagonisti jirrakkuntaw mill-punt di vista tagħhom. Pereżempju f'istorja minnhom Dritt tal-punt għandi żewġ karattri ewlenin, 2 biss, illi jiddialogaw bejniethom bħal fi dram. U jiena ma nidħol xejn f'dik l-istorja. Imbagħad hemm oħrajn fejn il-protagonisti nfushom jirrakkuntaw l-istorja. Veri huma strateġiji ta' rakkont differenti. Għamilt sew staqsejtni dwar il-parteċipazzjoni tal-qarrej, għaliex jiena hemm ċerti stejjer li fihom pereżempju nieqaf fin-nofs u ngħid isma' dak huwa mod
ta' kif tista' tirrakkonta din l-istorja, imma smajt verżjonijiet oħra tagħha u nagħtihom ukoll. F'istorja minnhom nagħti 3 verżjonijiet ta' x'seta' ġara. U bekk mbagħad inħalli lil qarrej jiddeċidi hu x'kien forsi li ġara ta' bilħaq. Dwar il-parteċipazzjoni tal-qarrej, dika naħseb li ddaħlu iżjed fl-istorja għaliex ikun qisu hu stess mhux biss qed jisma' r-rakkont, imma donnu hu stess qed jirrakkonta lilu nnifsu x'seta' ġara. Veru wkoll li ċerti stejjer inħallihom b'sentenza waħda, u sentenza waħda li forsi lanqas tkun qed tistennija. U dak huwa parti mill-istil tiegħi illi noħloq daqsxejn dik is-sorpriża. Isek ma tistenniex se jiġri, ma dak huwa wkoll parti mill-ġmiel mis-seħer ta' meta inti tkun qed tirrakkonta. Ġifieri ir-rakkont li forsi veru tkun smajtu, fil-fatt tajjeb ngħid illi l-ebda waħda minn dawk ir-rakkonti ma smajta eżatt kif inhi, forsi nista' ngħid li ma kien hemm l-ebda storja fihom li forsi waħda illi smajta diġi rakkuntata x'imbagħad jien nirrakkuntom mod ieħor, naqqad biċċa oħra, nagħmel karattru ieħor u noħloq l-istorja tiegħi. Imma huwa veru illi dak li jkun jista' jgħid isma' ma dan għax qed jiġri sew. Nissorprendih fl-aħħar, ma tantx nieħu pjaċir nelabora żejjed. Meta Paul Xwireb jisostni li l-aktar karattri interessanti f'din il-ġabra ta' novelli kienu nisa, skur li kienet jaħseb fil-protagonista ta' L-Erosija. Din il-mara tipprova tikkumbatti t-tiranija tal-irġiel fuq livell soċjali u anka fuq livell fiżiku. U hija jirnexxilha teħles minn dan ir-raġel biss permezz ta' qtil u tixrid ta' demm. Fil-fatt għari femminista ta' karattru bħal dan jista' jkun problema minħabba l-fatt li irnexxila teħles minnu biss billi f'ċertu sens saret raġel, ġifieri bil-vjolenza. X'taħseb dwar dan? Iva, f'dik l-istorja partikolari, dik il-mara partikolari tirreaġixxi b'mod violenti għal violenza li tkun saret fuqha. Imma bl-ebda mod marrit niġġeneralizza, ġifieri hemm tipi ta' nisa, karattri differenti minn storja għall-oħra. Issa din ukoll forsi ta' min jgħid xi ħaġa fuqha, hemm biss 3 stejjer fil-ġabra kollha li fihom ma tidħolx il-mara, 3 li huma biss stejjer tal-irġiel bejniethom. Fl-oħrajn in-nisa huma protagonisti huma parti mill-istorja bħala ko-protagonisti, ġifieri hemm karattri oħra. Imma hemm storja waħda partikolari li hija għal qalbi ħafna, li hija Kalipso, fejn mhux biss hemm ir-rakkont ta' mara, f'da sens, f'dal każ mara mitoloġika, insomma, nimfa. Imma qed tirrakkunta hi l-istorja, inti taf li fl-Odissea ta' Omeru ir-rakkont huwa mill-awtur, minn min qed jikteb u qed jirrakkonta l-istorja. Anki f'dak il-każ probabbilment Omeru jkun qed jirrakkonta x'sema. Omeru seta' kien bniedem wieħed setgħu kienu iktar. Mentri jiena nieħu il-kap 5, il-ktib 5 tal-ktib ta' Omeru, l-Odissea li jismu Kalipso, aħna kulħadd sema biha, insomma nassoċjawha ħafna drabi din in-nimfa tal-ġmiel nassoċjawha ma' Għawdex u min jgħidlek illi dak hu l-għar fejn kienet li iżomm lil Ulisse magħha għal 7 snin. Issa, ovvjament, Omeru qed jirrakkunta mill-punt di vista tiegħu. Jiena nirrakkunta mill-punt di vista tagħha. U dik hija vera l-istorja fejn veru il-mara biex ngħidlek tieħu rridni f'idejha, tirrakkonta b'mod fidil dak li hemm fil-ġrajja kif irrakkuntata minn Omeru. Imma mbagħad fl-aħħar iżżid il-biċċa tagħha. Profs, il-novelli f'din il-ġabra huma karatterizzati minn ekonomija fl-elementi tar-rakkont. Jidher li hemm proċess ta' distillazzjoni jew riduzzjoni għall-essenzjali. Pereżempju, ir-rota ħamra isseraħ mal-ħajt fi tmiem in-novella l-ikra jew il-papoċ abjad paritx il-libsa fi dritt tal-punt. Din l-ekonomija hija kwistjoni ta' stil, wirja tal-abilità ta' min qed jirrakkonta jew prinċipju inviolabbli tal-estetika tiegħek? Kif taf inti novella short story isimha magħha ma tistax torqom iż-żejjed, ma tistax telabora żejjed u inti semmejt sew dawk il-żewġ stejjer li spiċċaw hekk. Jiena pereżempju dik ir-rota l-ħamra fin-novella l-ikraħ inkun semmejta darba biss qabel. Imma mbagħad fl-aħħar meta
il-qarrej ikun ilu ħafna jistaqsi lilu nnifsu imma min seta kien dan ir-raġel li kien qed imur jara lil din il-mara billej. U fir-rakkont imur jara f'tempesta minn dawk li l-net fl-Lisbona. Min seta kien? U ikun hemm il-ħjiel ta' din ir-rota ħamra f'nofs novella li forsi dak li jkun meta qed jaqra lanqas jagħti każ wisq ta' dak id-dettall, imma mbagħad f'sentenza fl-aħħar jiena nirriżolvi il-plott u dak li jkun jinduna mill-ewwel min kien is-sit ta' dik ir-rota li kien qed imur jara lil din il-mara billej. Anki fl-istorja l-oħra li rrakkontajt, il-papoċċ l-abjad fit-tmiem l-istorja dritt tal-punt u kollu indikazzjoni ta' xi ħaġa. Dan jkun qed jiġi interrogat huwa awtur li jkunu qegħdin jagħmlu pressjoni kbira fuqu biex jiċċensura lilu nnifsu u ma jċedix. Imma naturalment minħabba li jkun qiegħed jgħix fi stat dittatorjali, dawna jgħidulu mela issa tittgħaddi l-lejmana, imbagħad meta tquma da filgħodu inkomplu l-interrogatorju. Sadattant għaddi minn dal-kuritur, dur mal-lemin, issib in-nistana juruk eżatt fej, u ikollu jilbes libsa bajda u jgħidlu b'mod kważi li minn qed jaqra iħoss ħajta umorizmu. Għax dan li se jsibruħu f'ċella fid-dlam. Dan jgħidlu mbagħad intuk din il-libsa bajda u jkun hemm ukoll papoċċ abjad li jmur magħha. Waldiri, u dak li jkun jirrealizza li għalkemm hemm din il-ħajta umorizmu fl-aħħar, fil-veru sens l-istorja hija rakkont ta' xi ħaġa terribbli. Din il-mistoqsija hija maquda fil-fatt ma ta' qabilha. L-istejjer jieħduna f'dinji differenti mid-dinja tal-ħrejjef fil-lejl tal-ħġejjeġ, li forsi taħt fakkar li x'qarrejja f'Poe jew il-Flaubert ta' Herodias jew ta' La Légende de Saint-Julien l'Hospitalier, għad-dinja urbana ta' Esperiment li rnexxa, Barcellona jew Budapest. X'nebħek tifrex it-tila tiegħek fuq għażla tant vasta ta' xenarji? Ekku, jiena s-soltu ma tantx nikteb fuq bliet barranin, imma din id-darba der li anzi xtaqt ndaħħal ukoll stejjer ambjentati barra. Kultant f'dawn il-bliet barranin, Barcellona, Budapest, Ateni, kultant f'dal-bliet barranin hemm karattri tal-post u kultant hemm karattri Maltin tal-post li jmorru hemmhekk. Per eżempju, Budapest għandek koppja li jiddeċidu li jiċċelebraw il-fatt li se jisseparaw wara 7 snin ta' żwieġ, jiddeċidu li jiċċelebraw is-separazzjoni eżatt fejn kienu marru għal honeymoon. Hemmhekk ukoll is-sitwazzjoni hija ftit assurda, imma però kif tiġi rakkuntata tinduna x'ikun għadda minn għalihom, x'ikun għadda minn din il-koppja matul dawn is-7 snin. Nesplora u nagħmel li nista biex anke ndaħħal l-qarrej fl-ambjent tal-belt li tkun fejn f'Pjazza Navona, pereżempju, niddeskrivija fil-bidu. Anki Budapest, Barcellona, niddeskrivihom, imma ma nagħtix dettalji żejda. Il-mistoqsija li għamilt li qabel, nerġgħu ftit lura li ma nagħtix dettalji żejda, x'inti meta qed tagħmel deskrizzjoni f'novella, ġifieri f'short story, mhix bħal meta qed tagħmel deskrizzjoni f'romanz. F'romanz tista' tiflaħ telabora, għalkemm jiena dejjem ngħid li inti għandek tagħti biss dawk id-dettalji anke meta qed tiddeskrivi l-ambjent, anke meta tiddeskrivi l-karattru, tagħti biss dawk id-dettalji essenzjalissimi, dak li għandek bżonn tagħti u mhux iżjed. Għaliex ħafna drabi jekk tagħti wisq dettalji, pereżempju tal-ambjent, il-qarrej jintilef. Żgur li ma jistax jibqa' jiftakar u żgur li ma jistax jimmaġina dak kollu li tagħtih jekk id-deskrizzjoni tal-ambjent tkun twila żejjed. Allura hemm ftit din li inti sejjaħtilha tajjeb l-ekonomija fir-rakkont. Ranier Sadni li għamel reċensjoni tajba ħafna u twila ta' dawn l-istejjer li incidentalment issa ħirġa t-tieni edizzjoni tagħhom għaliex il-ktieb mar tajjeb ħafna grazzi għall-fiera. Ranier Sadni jgħid li bekk dawn l-istejjer jieħdu wkoll xejra kważi leġġendarja. Ġifieri għalkemm jiena nambjentom f'postijiet u pajjiżi partikolari, imma dak li jkun qisu jaf li din l-istorja setat ġrat u mhux darba biss. Ġifieri huma affarijiet li ġraw fl-modi anke ta' Kalipso, imma li jibqgħu jiġru wkoll illum. Għaliex il-leġenda kif nafu
hija rakkont li m'għandux żmien. Mela, hawnhekk għandna uħut mill-kodba tiegħek. Tgħidilna xi ħaġa dwar xi uħut minnhom? Iva, unik għandek ġabra ta' xi wħud mill-kodba li pubblikajt, għandek 3 jew 4 li huma drammi, per eżempju dan żewġ drammi, u mbagħad hemm l-anja ta' ċinju, il-ġnien ta' Esopu, dan fil-fatt huwa l-ewwel ġabra ta' drammi li pubblikajt snin ilu, 4 drammi osra, u mbagħad hemm it-tulipan l-iswed li huwa dak li huma drammi għaż-żgħażagħ. Dawka kienu nħadmu Sana Luigi, kienet tipproduċihom il-mara tiegħi Teresa, kienet titlob li biex niktibhomlhom. U minħabba li ma tantx hemm drammi għal dik l-età, x'hawn drabi żgħażagħ isibu ruħhom meta jkunu għadhom l-iskola, qed jirreċtaw u jaħdmu partijiet li huma ħafna ikbar minnhom fl-età. Dawk ktibthom apposta f'ambjenti u b'temi u anki b'karattri u personaġġi li jixbħuhom ħafna. Imbagħad għandek dakka pereżempju mid-Djarju ta' Sara kien inħadem dram fi 3 atti kien inħadem il-Manuel, rebaħ ukoll premju, u dana Caravaggio l-inkjesta li kont ikkommissjonat nikdbu għal meta kien hemm iċ-ċentinarju ta' Caravaggio Malta, u dawk iż-żewġ drammi li wkoll inħadmu l-Manuel. Imbagħad hemm daw l-istejjer, aktar stejjer tar-Roni, kien hemm volum qablu dan jismu stejjer tar-Roni, u mbagħad minħabba li dak kien mar tajjeb għamilna it-tieni ġabra. Daw kienu wkoll kważi kien talabni Fada Joe Bodge biex niktibhom għal gazzetta Il-Ġens għalli jiktib li storja kull ġimgħa, u jiena hekk ikolli deadline, ikolli target biex nilħu, allura jirnexxi li nikteb. Jekk le, insomma, ma nħoss lanqas dak il-bżonn jew dik il-ħtieġa li nikteb, imma dana kien mar tajjeb mal-allima, ma' żgħażagħ fl-iskejjel sekondarji. Imbagħad hemm dawk il-ħrejjef għal żmienna, kif qed tara hemmhekk dak huwa ktieb għal qalbi ħafna. Dak kien ħareġ l-ewwel darba naturalment bil-Malti b'dak it-titolu, u mbagħad inqaleb għall-Ingliż u saret reċenzjoni twila tiegħu fit-Times Literary Supplement ta' Londra, imbagħad inqaleb ukoll għall-Franċiż u l-Ġermaniż. Għalhekk dak huwa ktieb għal qalbi ħafna għaliex l-awtur Malti naturalment għandu bżonn it-traduzzjoni jekk irid jinferex xi ftit lil minn xtutna. Imbagħad hemm dawk il-ħajki, ġabra ta' mit-ħajku li kif qed tara hemmhekk, u l-aħħar ktieb li forsi nixtieq ngħid xi ħaġa fuqu huwa ktieb tal-filosofija. In-nisġa tal-ħsieb, dan li għandek f'idejk hawnhekk b'kopertina ċelesti, huwa it-tieni volum tal-istorja tal-filosofija li hija l-istorja tal-filosofija miktuba l-ewwel darba bil-Malti mill-bidu sa tmiem is-seklu 20 fi 3 volumi. Proset, grazzi ħafna tal-li samt ma' naħsibiet tiegħek u anke ġibt daw il-kodba, ġifieri li ħallejna barra hekk kienu l-ġabrit ta' poeżija fil-fatt li ma kienx spazju fejn ipoġġuhom. Wasalna fit-tmiem dan il-programm ta' Wiċċ in Wiċċ, nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna u narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor Wiċċ in Wiċċ fejn se niltaqgħu ma' xi awtur jew awtriċi oħra.